Stennejna lejn iż-żarma, lestejna l-Malja, mxejna lejn ir-ramla, ħallejna n-nanna tparla għax it-tnejn insejna t-talba. M'hemm xejn aħjar minn nannu jgħid l-istejjer ta' meta kien jgħix l-Awstralja. Pari dejn fuq spalti mallimnejn ħalli spalla dan jarani ġej f'xi warda. Nirrakkontalu dwar il-ħmar il-lejli tan il-lejli għadda. Imxejna minn fejn San Girgor mill-ewwel ġej tal-bandla, neħħejt is-sandi nannu ħdejja jitħaq jgħid kalma. Jgħini nara fejn insejjer, saqsejtu nannu fejn hu Alla, jgħid li Alla jgħix fil-wardu, jgħix fil-palma, jgħix fil-fqar u jgħix fit-tfal, jgħix fil-kbar u jgħix ġo qalbna. Dejjem għamel dak li ġejt biex tagħmel, ħajtek tgħixha darba. Inti ġej biċ-ċans tħalli marka u il-min jgħid iskarta. Tgħix fid-dlam għadek żejr il-barka, tgħix ġo qalbek issa ġej ir-ramla. Ejja ħrabna ejja ħejja xarna iż-żejtun u reġa' ġejja l-anja. M'għandi bżonn xejn għawdejk, il-ħini għabadejt u din il-mawra. M'għandi bżonn xejn għax tal-lum inti u jien għadna nimxu flimkien. M'għandi bżonn xejn għawdejk, il-ħini għabadejt u din il-mawra. M'għandi bżonn xejn U winsa xed tibsa, aqbes, ftakar malli tmiss il-qiegħ tal-baħar ibqa' aqdef. Tasal u ħallik minn nies ħadd ma jista' jwaqfek. Ftakar mhux se tibqa' wisq fil-qiegħ, iżda titlaq ħafna iktar b'saħħtek. Hu r-riski biex tispikka diġà qatlek, billi tibża mhu ħadd tieħu xejn. Tista' taħseb li tibqa' taqla ġo wiċċek sa ma tmiss il-wiċċ u tieħu nnifs li jissaħħaqek biss imbagħad kif titlaq ħadd ma jista' jġaħdek. Imxi biss b'imħabbtek, qatt tiżgiċċa minn ostaklu għaliex qatt ma jitlaq, anzi jibqa' jwaħxek. Issa ifrex dawk il-ġwiena, waslet għaf l-ġlida tista' titlef biss jekk tieqaf. Naħlef għaf li tilħadd ma jixtieq għad-daqsek, jilħan hu ħsiebek għax qed tieqaf. Aħbex tkun fussieqa għax qed naħlef minix bensiħħa naqbes mela ejja wieħed tnejn tlieta tlabtek. M'għandi bżonn xejn għawdejk, il-ħini għabadejt u din il-mawra. M'għandi bżonn xejn għax tal-lum inti u jien għadna nimxu flimkien. M'għandi bżonn xejn għawdejk, il-ħini għabadejt u din il-mawra. M'għandi bżonn xejn Rasi mkella qed inkellem l-isħab, dema taqqa fuq ix-xema, ma nistax nifhem u nemmen kif tlaq. Kemm kelli 15-il sena hemmhekk intbaħt li din il-ħajja mara twellet ma tistenna lil ħadd. Int kont hemm meta telaq kulħadd u kull kelma li jgħid għadha f'qalbi fija tella l-kuraġġ. Fuq dik l-adba titkellem fuq il-gwerra fil-waqt li tini ħelwa u terġa' tenni xem fir-ritratt. Qatt ma tgerjer fi xemx ix-xita vera u rat, għax kull ġerħa għalik verħa esperjenza li ħadd. Kont ribell indipendenti